Matul din is-sena kien hemm titjib fuq l-andament ekonomiku tas-sena li għaddiet u l-bidla fil-gvern komplet iġġib stabilità fil-pajjiż, illi għenet biex l-ekonomija terġa' tirpilja. Sar dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fil-Parlament meta għala id-diskussjoni dwar l-estimi tal-budget tas-sena 2014. Il-Ministru fisser kif l-Oppożizzjoni ma tistax tifhem il-ħsieb modern ta' kif toħloq l-impjiegi u tkabbar l-ekonomija. Għaliex flok tiffoka fuq setturi ġodda biex tinkoraġġixxi l-investiment lokali u barrani, l-Oppożizzjoni qed tiffoka biss fuq inċentivi u sussidji. Il-budget ħaseb biex jindirizza l-problemi tal-illitterizmu ta' studenti li jitilqu l-iskola qabel iż-żmien, il-problema tal-burokrazija żejda u l-ineffiċjenza fis-sistema ġudizzjarja, bil-ħsieb illi tiżdied il-kompetittività tal-pajjiż. Dak li jgħod tal-investituri huma l-ħiliet u t-taħriġ tal-impjegati u l-faċilitajiet effiċenti biex wieħed ikun jista' jopera f'Malta, kif ukoll sistema ġudizzjarja effikaċi, sostna il-Ministru Scicluna. Qal li l-Oppożizzjoni ddeskriviet il-budget tas-sena d-dieħla bħala wieħed diżonestu li jżid it-taxxi. Iżda dan huwa ferm il-bogħod mill-verità u mill-apprezzament li wera l-poplu għal miżuri pożittivi illi fih il-budget. Dan jiġduh kemm l-imsieħba soċjali fir-reazzjonijiet li taw kif ukoll l-istħarriġ li sar fil-medja li juri li l-maġġoranza tal-poplu laqa dan il-budget b'sodisfazzjon. Il-Ministru qal li t-tattika ta' biża' u li tixħet id-dubju kif għamlet l-Oppożizzjoni hija tattika falluta. Dwar il-kritika tal-Oppożizzjoni li l-Gvern naqqas l-ispiża tiegħu f'diversi setturi, il-Ministru Scicluna qal li l-Oppożizzjoni kienet qed tqabbel il-budget ta' din is-sena mal-allokazzjonijiet li saru fil-budget tas-sena 2012 li kien ippreżenta l-eks Ministru Tonio Fenech. Il-Ministru konferma li fil-budget 2014 kien hemm fil-fatt żidiet fl-allokazzjoni tal-KNPD għal-kura primarja u għas-servizzi tal-IT fl-edukazzjoni. Dwar iż-żieda fit-taxxi il-Ministru Scicluna fisser kif iż-żieda reali fit-tassazzjoni kienet ta' 21 miljun punt erba' u mhux kif tajt l-Oppożizzjoni bit-72 miljun euro. Sostna li trid issir distinzjoni bejn taxxi ġodda tibdil fir-rati tat-taxxi u żieda fit-dħul mit-taxxi. Dwar ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea, l-Ministru qal li l-konklużjonijiet tagħha huma ċari. Il-Kummissjoni qalet li l-Gvern ħal azzjonijiet meħtieġa u m'hemmx għalfejn jieħu aktar miżuri biex jindirizza d-deficit. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Ministru qal li dan il-budget huwa mibni fuq prioritajiet li qabel xejn jirrispettaw il-prinċipju li l-pajjiż ma jistax jonfoq aktar milli jiflaħ. Il-budget se jara li jorħsu l-prezzijiet tal-enerġija, jassigura tkabbir ekonomiku u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja billi jippremja lil min huwa biżel.